Kolabora mal-Oppożizzjoni u taqla-titolu ta' ġakbin li t-derma l-partit laburista jabbizzejt biex it-telle fit-tempra l-ministru u għalek ġorġ Policino ħassu ġustifikat jajjar ġakbin eks uffiċjal tal-mepa Alfred Baldacchino. Għorġ Policino għallilna li kellu informazzjoni li Baldacchino ma kienx fafur xolijiet li l-gvern dritt il-busket. Izdamet artira mil-mepa u għat il-kampanja elettorali għal-elezzjoni ġenerali ta' marzu 2008 Baldacchino kien derma l-kaptu l-oppozizjoni ta' da' kizbin Alfred Sant u kritika l-gvern tal-li ix xol fil-busket fl-opinjoni ti għaj, issu bal-dakkino kien etjati pari imot pa bħal uffiċar publiku u kien etjati pari mot iħu li l pozizjoni meta ta' mis-servizz publiku. Kommenti għaj, -tiaj. għandu jittieħed fil-dawl ta' il fat Min kajja li għaddew sana u nofs mill l-elezzjoni ġenerali, il-ministru Policino ba' jiftakar li balda kienu kindermal l oppozizjoni fi frar 2008 u bekħassu ġustifikat li għajru ġagbin fil-publiku fit-mim simpozium Internazzjonali l-ġemalohra. Din tat-tajjir jeder li jadrawa tal-gverna li xwad berdej parti f'dar privata fi xxur li għaddew. il-ministru ostingat tamel għamel għal-ċertu Joseph Farrugia u taħtajjira tajba u ddim kulħat tal-likin kontra li jimbena sulariħor fil proġett ta' Fort Cambridge. Naturalment, tajjira min Antostin għat kun tinklu diħafna ġetti vixen komplementuzi. Farrugia tpoġġa fuq il mepa mill mil-prim-ministru bix jissorvelja proġetti għbar u minkejja li jaf b'dan l-inkarigu Ostin ma maddeja xejn jajjar lil-Farrugia qoddim kulħat. Nifmu li dan l-attagġament u għasintomu ta' nervozizmu wara kollox anke xanke l-Prim-Ministru nifsu fi xxur li għaddew in feċ ta' attakki meta fil-budget il-refera Joseph josef Muscat pala jaq uħmar u l-ħat li għadda għalli Josef Muscat u l-partit laburistat il-furuħum u